L-ebda mara li twetta abort m'għandha titressaq il-qorti aktar u aktar wara li tfittex l-għajnuna medika. Hekk sostna l-Malta Women's Lobby jiem biss wara li tfajla Maltija ta' 28 sena tresqet il-qorti nstabet ħatja li wettqet abort farmaceutiku. Hija spiċċat il-qorti wara li tabib li kkura fl-isptar Mater Dei irrapporta lill-Pulizija. Fis-qarrija l-lobby qal li l-emenda proposta fl-att ta' sigriet professjonali biex professjonisti mediċi ma jirrapportawx nisa li jfittxu l-għajnuna wara li jagħmlu l-abort mhix biżżejjed għax qalu li din ma tkoprix impjegati oħra fl-isptar jew li sieħeb jew eks-sieħeb tal-mara għax xorta se jkun jista' jirrapporta. Waqt li sostna li l-każ ta' din it-tfajla ħoloq preċedent perikolusu diżuman, il-lobby qal li din is-sitwazzjoni mhix posta f'soċjetà moderna li tisħaq li tħossib nisa. F'dan l-isfond appellat biex jitnieda servizzi indipendenti imħallas mill-gvern fejn in-nisa jingħataw aċċess għall-informazzjoni, counseling u gwida dwar l-għażliet marbuta ma' tqala mingħajr preġudizzju, biża' jew konsegwenzi legali. Talbet li biex tingħata aktar attenzjoni fuq reati sistematiċi u serji fosthom il-vjolenza fuq in-nisa. Tgħid li r-riżorsi tal-qrati għandhom imorru biex jipproteġġu lin-nisa u mhux biex jirresquhom il-qorti minħabba għażliet li x'aktar isiru f'disprament jew wara li trauma bħalma hu każ ta' stupru. Kien hawn li appella liż-żewġ naħat tal-Kamra biex jingħaqdu flimkien u jbidlu din il-liġi. Fuq l-istess linja taħsib il-koalizzjoni Voice for Choice qalet li l-istqarrija tal-Gvern u l-Oppożizzjoni li n-nisa m'għandhomx imorru il-ħabs hija waħda bla saħħa. Saħqet li bid-dekriminalizzazzjoni fuq il-każijiet ta' nisa li jitresqu l-qorti u jitnaqqas in-numru ta' nisa li jevitaw li jmorru l-isptar. Il-koalizzjoni saħqet li s-sentenza mhix każ iżolati iżda sinjal ieħor tal-falliment sistematiku tal-Istat fi kliema b'kompliċità ta' istituzzjonijiet bħall-Kunsill Mediku Malti. Qalet li s-silenzju tal-Ministeru tas-Saħħa u tal-Kunsill Mediku flimkien ma' nuqqas tal-linji gwidi ċari għal professjonisti mediċi joħolqu ambigwità perikoluża. Din hija emerġenza tas-saħħa pubblika u riżultat ta' nuqqas ta' kuraġġ politiku, paraliżi istituzzjonali u folliment tal-etika professjonali, qalet il-koalizzjoni. Saħqet li jekk verament jingħata valuri l-ugwaljanza, is-saħħa u l-ġustizzja soċjali hemm bżonn ta' azzjoni immedjata.